Fuq l-istazzjonar Tikej, l-avukat Robert Musumeci stqar li jaqbel perfettament ma dak li sostna l-Prim Imħallef Emeritu Silvio Camilleri dwar il-fatt li l-inkjesta maġisterjali hija intiża għal preservazzjoni tal-provi u mhux bħalma kif qed jgħid il-Labor għal xi tip ta' persekuzzjoni. Waqt kollegament bit-telefonu saħaq li jaqbel mal-Imħallef Emeritu għal fatt li inkjesta maġisterjali mhux qiegħda hemm sabiex tistabbilixxi sar xi reat jew le, iżda sabiex jinġabru l-provi neċessarji ħalli issir ġustizzja kif suppost. Jina naqbel pjenament mal-Prim Imħallef Emeritus Camilleri fejn dan jgħid li bażikament l-inkjesta tal-maġistrat hija intiża għal preservazzjoni tal-provi. Preċiż. Inżid biċċa però. L-inkjesta maġisterjali, dik li aħna wkoll nsejħula l-inġenera fis-sens tal-artikolu 546 tal-Criminal Code, qatt ma kienet intiża biex jiġi stabbilit jekk ikunx sar reat. Iżda, l-inkjesta inġenera qiegħda hemm kif qal il-Camilleri għal ġbir tal-provi wara illi ikun sar ir-rapport. Din ir-reazzjoni tal-avukat Musumeci tingħaqad ma' bosta reazzjonijiet oħra li kundannaw din l-istess riforma mossa li ser tkun qed tirrestrinġi ċittadin privat milli jersaq il quddiem sabiex tibda investigazzjoni u eventwalment jinġabru l-provi li joħorġu mill-istess investigazzjoni mill-maġistrat inkwerenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech min-naħa tiegħu wieħed li gvern ġdid nazzjonalista kemm il-darba din il-liġi tidħol fis-seħħ jerġa' jdaħħal lura id-dritt sabiex iċ-ċittadin jiftaħ inkjesta maġisterjali. Dan apparti li gvern ġdid nazzjonalista mhux ser ikollu għalfejn jibża minn xi tip ta' investigazzjonijiet li waslu sabiex toħroġ il-verità, dan kuntrarju għal gvern ta' Robert Abela li aktar iffukat dwar kif ser jagħti xtur sħabu milli kif ser isolvi l-problemi varji li għandu pajjiżna.